U din bla dubju se tkun l-iktar intervista ħelwa li qed kellna fil-programm, m'għandix dubju. Magħna Sebastian De Bono l-odwa tajba Sebastian. Nsellim le Gordin. U għandna xejn ta' display hawn. Eżattament, għalkemm ħadd pjaċir nisim aktar l-aħbarijiet dal-għodu fuq l-aħbar ta' Salah. Ta' Salah. Ma' qabel kellna intervista ma' Liverpool Supporters Club u Guardian. Ukoll, ma' tafx kejfu. Mela, ħadd nitkellmu fuq il-ħelu relatat ma' dan iż-żminijiet. Sebastian għadhom qaluli saqsil min jifhem u għalhekk qiegħed hekk inti hawnhekk illum tiex nibdew forsi bil-min spice qed nagħmel. Eżattament, eħe, nibdew l-ewwel punt Gordon li dawn mhumiex items li huma tradizzjonali tagħna. Huma wirt Ingliż, speċjalment fejn tidħol il-min spice. Il-min spice huwa item li jisiru ħafna fid-djar ħafna. U jiddelettaw ħafna n-nisa ta' djar kif jagħmluha, ġifieri. L-oriġini tagħha ġejja mill-Ingilterra, ġifieri meta kien hawn l-Ingliżi Malta, ġifieri dik waħda mill-wirt illi ħallew huma. Xi ħaġa oħra li nistgħu mmorru mbagħad għandek il-qaqa tal-għasel li dik hija tradizzjonali tagħna. Dik hija tradizzjonali tagħna. Marbuta ma' Malta ġifieri. Hija dik prodott ħelu Malti, qaqa tal-għasel hawn Malta hija prodott li tintalab ħafna. Qabel kienet għal żmien il-Milied biss. Ekkon sejn, jekk fatta ssir bassana kollha. Qabel kienet għal żmien il-Milied biss, imma tant kemm powerful u b'saħħitha illi spiċċat is-sena kollha. U item ieħor li jinħadem ħafna fid-djar u xi ħaġa interessanti ħafna. Illi għalkemm kulħadd kważi bej wieħed u oħor juża l-istess riċetta, però taħat ma tiġi l-istess. Hemmin jaħdem ħafna fuq l-aġina, fuq tip ta' aġina li jkollu tip ta' aġina pereżempju radba. Hemmin jaħdem biex l-aġina jkun irida naqra iktar krasti, allura hija fasa naqra iktar fuq l-ismida pereżempju. U mbagħad għandek il-mini ta' ġewwa, hemmin jaħdem bil-black trikil, hemmin jaħdem baqsel pur. Jiġifieri għandek ħafna varjazzjoni, però għalkemm bej wieħed u ieħor l-ingredjenti jkunu koll hemm, però ta' kulħadd tkun storja differenti. Tiskanta kemm hija xi ħaġa li fil-fatt sar is-sieba pakkiġġjat anke fiħwienet b'mod pulit biex jinaf jekk mhux l-ewwel darba nkun sejran xi ħadd jiena nċeħbi più hekk tieħub miegħek bħala taf intieħu xi ħaġa rigali jew xi żgħira miegħek. U żgur li ħadd intogħġob. Għax kważi ħafna nies jiena pereżempju jekk xi ħadd jgħidli kejk x'tirrikomandali ħammur nieħdu għan xi ħadd. Jiena dejjem ngħidulhom isma' jekk tmorru għan xi ħadd u ma tkunux 100% xi ħobbu, dejjem morru fuq ċikkulata. Għax design 99% kważi kulħadd toħob ċikkulata. Allura hekk żgur qed tolqot il dak li jkun. Warajja ħammorru għat-torta pastina. It-torta pastina hija prodott ieħor lews, lews għaw Malta familjari ħafna miegħu, però mhuwiex tradizzjoni tagħna, huwa Taljan il-lews, dak wirt Taljan ukoll. Illi ilu ħafna u Malta huwa prodott b'saħħtu ħafna fejn jidħol il-lews, għaw Malta għandna ħafna xogħol fil-kalendarju tal-Knisja illi nagħmluh bil-lews fosthom l-għadam. U għandek il-Kwarizmal li issa l-qoddim konna fi żmien il-Randan. Ġifi daw koll items li huma bil-lews u li huwa famuż ħafna. Fej jidħol fid-djar ma tantx hu famuż ħafna biex isir. Għalfejn għax hu daqsxejn delikat. Il-mument li inti tibblendja t-sokkor mal-lews, iċ-ċansis li mhux dejjem jirnexxielu dak li jkun jagħmluhom tajbin. Għandu trik illi fejn jidħol it-tisjir tiegħu illi jekk ma toqgħodx miegħu eżatt jaf ikollok l-iktar ħaġieb sar qatt kellek fid-dar jew inkella jaf ikollok l-aħjar ħaġa li xejdulu. Nibqgħu sejrin passi ieħor il fuq, ħammorru fuq il-pannettone. Il-pannettone huwa prodott ieħor Taljan. Qed induru naqra hekk Gordon qed insemmu naqra x'ismu biex nifmu iktar l-ikel tagħna. Dejjem jisna konna hawn min jabbina li daxxol huwa tradizzjoni Maltija, imma mhuwiex Maltija. Hemmhekk immorru fuq il-pannettone. Il-pannettone ovvjament huwa prodott Taljan, di naħseb jiena ħadd ma kellu dubju minna. Li qed nagħmlu li jsira u Malta huwa li jsir iktar artiġjanali
jisir iktar b'mod ta' sena li issi jimxi bil-long fermentation dough minn flok xi ħaġa li tagħmel issa titfala li tifstaħħa u ħmira artifiċjali u. Fil-fatt kont se ngħidlek, jiena nippreferi dak li jsir għadni kemm kumbersjoni dal-weekend għandna kemm doqna panettone u kenna t-nej, wieħed artiġjanali Malti u l-ieħor Taljan minn daw importati. Ovvjament t-nej tajbin, però it-toma li ħallilek u anka kważi ma nafx kif naqbad insejħilha, issa mhux freskezza, ma l-mod kif hu magħmul biex niftehmu l-artiġjanali Malti, personalment jogħġobni iktar. Ħanajde, Gordin, u semmejt punt tajjeb, meta inti tqab biex inti tifhem vera bejn wieħed u bejn ieħor, tittaqsamhom it-tnejn u ddoqhom it-tnejn. U tifhem id-differenza enormi li hemm bejniethom. Ukoll ħassiba fil-prezz għandek daw li jiġu importati, il-prezz ikun baxx. Dak ikun 3 to 4 times as much, però hemm raġuni għalfejn, mhux għax il-lokal għoli, imma x'il-lokal. Huwa kwalità, jiġifieri, hawnhekk hemm fejn jidħol panettone u jkun lokali ma jieħdux xokk il-konsumatur għax ikun għali, imma x'hemm valur ġo fih. Tajb tkun taf hemm dal-affarijiet, no tkun taf x'qed tiekol u tnej anke jekk ħatat rigal tkun taf x'inti tagħti wkoll. Eżattament, eżattament. Jiġifieri llum jiena hekk almenu diskrivija, jekk imur panettone għan xi ħadd tal-massa, illum inħossni ma qed immur b'xejn. Issa u kemmu il-valur tiegħu, però jekk tmur pannettone artiġjanat prodott Malti għandek valur fih. Ġifieri hemm baħar jaqsam fihom it-tnejn u dik wieħed irid jibda hemm jevalwaha wkoll. Nibqgħu niżlin naqra l-isfel fejn imorru għall-famuż il-Christmas log. Il-log huwa item illi ħafna ħafna nies jagħmlu fid-djar tagħhom. Magħhom dan il-log jagħmlu anke l-bols, il-coconut bols, hija xi ħaġa tradizzjonali u sami wieħed isemmi jisuqgħu tradizzjoni hawn Malta illi l-log jinħadem fit-8 ta' Diċembru. Jisu n-nies jippreparaw biex fit-8 ta' Diċembru jkun hawn dik il-ħajb li jagħmlu l-log. Biex jillestuħ, mhux biex iżejnuh, biex jillestuħ, għax imbagħad iżejnu. Fil-fatt naraw ħafna ritratti fuq social media ta' tfal mal-ġenituri tagħhom qed jagħmlu l-Christmas log. Issa tinha peress li tkun festa. Għal xi raġuni ma nafx minn fejn ġie din il-ħaġa ta' ġifieri, però anke aħna naraw trends tas-suq hemm anke il-prodotti li jinxtraw biex isiru l-log isu dawk il-jumej qabel dik il-ġurnata. Kulħadd jitfall xi smutiha. U mbagħad l-għada jew wara nibdew naraw ritratti fuq il-Facebook. Prodotti ieħor Ingliż illi uritna mill-kċina tagħna, mill-kċina fil-kċina Maltija, tammi wieħed isemmi Gordin aħna l-kċina tagħna bbażata kollha fuq l-ikel Ingliż, Taljan u Franċiż, jiġifieri mal-ftit il-Franċiż, l-iktar fejn jidħol il-ħelu daħal il-Franċiż, però fejn jidħol ikel. Għala kartu affarijiet hekk kollu fuq bażi Ingliża u Taljana. L-aħħar mhux l-inqas ir-rieta tal-ħelu ġewwa il-ħelu tradizzjonali tal-ħelu Ingli u tal-miliet li huwa l-Christmas cake. Il-cake tal-miliet cake li huwa rik ħafna xi ħaġa li wieħed irid japprezza dak ma tagħmlux millum mal-għada, għaw ftit nies li għamluħ ġodjar, però najdulu kif nużaw il-kelma ħna biex tagħmel kejk tal-miliet ta' vera, trid tkun mustaċċun għalih. Ġifieri għaw nies, għaw nisa ta' djar. Tkun taf x'qed tagħmel. Vera tajbin għalih għax għandu ħafna trik żgħar fosthom kemm il-preparation tibdiha minn qabel. Li xxarrab fil-black ram għal tul ta' żmien u tibqa' dejjem tittoppjaħ. It-tisjir jilgħab logħba kbira biex waqt issajru għax hu jieħu ħafna ħin fil-forn. Ġifieri joħodlok 4 sigħat fil-forn, ġifieri dak pereżempju. Però l-4 sigħat irid jkunu mqasmin temperatura li tkun baxxa li jusir bil-mod. Għax huwa kemm hu bbażat ħafna fuq il-frott irid ikun daqsxejn u delikat. Il-frott ma jiflaħx għal nar qawwi. Jekk jaħsel joħodlok naqra rieħa ta' ħruq,
tirrovinaħ. Letteralment tirrovinaħ. Għax jelibblek dik it-toma naqra maħruqa, telibblek il-palatti għaw kollu. Sebbe, si naħseb anka minħabba l-rikezza tiegħu, anka dan huwa rigal ieħor sabiħ għal-żmien il-miliet. Għandek il-kejk tal-miliet li għandek illi kien hemm shift illi fil-ġenerazzjoni moderna qisu nqata'. Għar-raġunijiet għax ikun hawn affarijiet oħra ġodda li hemm dak jintnesa. Però, grazzi l-lum fid-dinja tal-ikel, edin jiprovdu anka porzjoni jizzar, dak li jkun qed jduq u qed jerġa' jidħol bil-mod il-mod fil-ġenerazzjonijiet taż-żminijiet tal-lum għax kienu jarawh xi ħaġa li antika, old fashioned, xi ħaġa milli allura kienu jmorru iktar fuq xi ħaġa lews. Però naħseb anka l-mod kif jiġi dekorat il-kejk tal-miet ukoll inbidel. Iva, mela, aħna niftakru naħseb jiena tiftakarhom gordi kienu kum plajsing dak plajsing jibes, jiġifieri. Le, dakka, pereżempju, xi ħaġa li llum jintuża hija marzipan li hija icing bil-lews, xi ħaġa dejjem iktar livell ogħla. Fil-wiċċ għandek dik it-taħlita ta' frott niexef. Illi kollox jagħmel differenza dejjem aħjar mill-icing biss pereżempju, jiġifieri. Le, hemm huwa prodott li buċċek minn quddiem tista' tmur. Naħseb dan huwa l-iktar perjodu rik fejn jidħol ħelu. Iva. Ma ninsewx il-pudina illi hemm sfortunatament ma stajx inġibu għax ma kellix fix-xogħol. Kilta. Hemm eżatt jista' jkun. Il-pudina ukoll daħlet ħafna Christmas pudding, xi ħaġa oħra m'għandix taqsam mal-pudina li aħna nitkellmu fuqha is-sena kollha, hemm kombinazzjonijiet hemm li jista' jkun x'imkien ħabtu flimkien fl-istorja, però hija famuża ħafna għal daw iż-żminijiet. Tintuża biex tagħmilha flambi bil-brandi, jiġifieri, kien naqra brandi sos magħha. Għar żmien lejlet il-miliet, il-biċċa l-kbira u jew flikla tal-miliet tintuża ħafna. Fil-veċ naħseb. Is-sabiħ tal-għażla f'da żminijiet hija li hemm xi ħaġa għal kollox. Pereżempju, jiena ġieli ma nafx ikun ġej xi ħadd lejl uffiċċju, jaqaf jixi xi minn spice, taqsam bejn il-kollegi, dak imma jekk se tmur għandx xi ħadd li huwa verament viċin tal-familja tiegħek għandek pereżempju xi ħaġa x'toħodlu li iktar rikka jew il-panettone artigianali jew kellha anke il-Christmas cake. Il-xi ħadd li forsi mhux daqshekk tafu jew kellha f'daqqa waħda sar party ta' malajr, ok, bħalissa dis-sena nsejt ta' daqsxejn sena dan. Ma qishu hemm xi ħaġa għal kull okkażjoni. Dejjem, u taf x'għandek tajjeb Gordon, li dan huwa xogħol li mhux tikkun smaħ ġimgħa. Dik oħra. Għandek xogħol. L-ewwel huwa tik, jiġifieri mhux ħadaqbad u taqsam porxin bħalma jkollok biċċa kejk ta' ċikkulata taqsamha. Porzjonijiet żgħar imma tibqa' tgawdih, tikkultivah, ġifieri tiġbru sewwa għax ta' min wieħed irid jifhem illi once li jekk qala dal-kejk u kien hawn forsi min jien serta' jaqla' tnejn. M'hemm xejn ħażin, dawruh fil-fojl, żommuh hemm pulit u x-xogħol jibqa' tajjeb għax hu m'hemmx kremit, m'hemm xejn li jista' jaqta' minn ġo fih għax hu xogħol xogħol dry ngħidulu aħna. Allura jekk iżommu kkultivat tibqa' tgawdih hemm għal ħafna żmien. Jien naħseb kollha jgawdu l-popolarità tagħhom forsi aktar mersqrib il-miliet nimmaġna li l-iktar jibda jispara mbagħad huwa l-kejk naħseb iktar kif nersqu lejn il-miliet. Gordon, kwestjoni ta' gosti. Kwestjoni ta' pereżempju jekk jiena naf xi tħobb inti u jiena ħa niġi għandek bej wieħed ieħor nipprova nolqotlek il-gosti tiegħek. Jekk forsi dis-sena l-oħra ħatlek il-Christmas cake, forsi noħodlok xi ħaġa differenti. Insomma, dejjem inti jiddependi l-gosti u l-ħebis ta' dak li jkun. Interessanti wkoll li minn dan ix-xogħol kollu l-qaqa tal-għażel kif qed tibqa' ssiba matul is-sena kollha. U fil-verità naħseb li anka żminijiet ġabu magħhom it-talba l-prodotti tal-miliet minn qabel. Ejja. Ma konna mdorrijin. Iva. Però xorta l-unku ħaġa li baqgħet minnhom kollha is-sena kollha hija l-minspaj. Għax mill-kalendarju kollu tal-Knisja għalli aħna x'aħna ngħidu li l-kalendarju tal-Knisja jibda minn Novembru sal-Easter.
Ġifieri minn November bones, minn l-għadam tal-mejtin sal-Easter. U hemm ħafna ħellu marbut ma' tradizzjoni ta' dawn l-affarijiet. Minnhom kollha, l-uniku item illi ġi s-sena kollha huwa l-qaqa tal-għasel. Żgax, Novembri kollok il-November bones, mbagħad semmejna l-ġimgħa l-kbira l-ogħla. Mbagħad neqilbu minn spice u dan ix-xogħol kollu li għamilna, mbagħad prinjolata. Zgur prinjolata. Zeppoli. Zeppoli. Ġifieri kwarezimal, randan. Dej uħsibna. Mbagħad għandek l-Easter, fejn għandek il-figollu u x-xogħol li joħol li għandek għaddejjem. Kif jgħaddi l-Easter mbagħad jieqaf sa Novembru biex. Mbagħad ġelat. Mbagħad ġelat. Dar kull staġun ħsibna xi ħaġa. Il-moment tas-sajf dak. Sebessin, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, interessant immens li tara anke parti mill-istorja tagħna permezz tal-ħelu, l-ħlewwiet tradizzjonali tagħna, l-mod kif evolvaw u nbidlu matul is-snin. U naturalment huwa ħelu li miegħu ġib ukoll feeling sabiħ, il-feeling sabiħ tal-miliet. Il-miliet ħafna nies iħarsu lih bħala sens ta' relief. Dejjem, dejjem. Jiena nixtieq nirringrazzja lilek tal-istedina Gordon. Nixtieq nawgura l-telespettaturi kollha mill-itħini u jekk il-bombiniet ikonna sena aħjar mill-li kienna din is-sena. U grazzi ta' kollha. Grazzi lilek tal-li ġejtu tax-xogħol li ħadd anke biex ġejt hawnhekk dolgħodu spjegajtilna b'mod li nistgħu naraw ukoll.